Fl-aħħar jiem One News xandar filmati ta' dried sludge li qed jitabba fuq trakkijiet miftuħa mill-impjant tat-tisfija tad-drenaġġ Ta Barkat jgħaddi minn żoni residenzjali u jintefa' f'landfill fil-Matab. Il-filmati urew li minkejja li dried sludge huwa tossiku, jintużaw trakkijiet tal-gebel li tattew b'sempliċement biċċa plastik ħoxna b'likwidu jqattar min-naħa ta' wara tat-trakkijiet. Fil-Parlament il-kellim ewlieni laburista Joe Mizzi talab lill-awtoritajiet konċernati biex jieħdu l-passi meħtieġa. Kien biss wara li dan l-istazzjon wera kif qed jinġarru jintrema dried sludge minn Ta Barkat li il-MEPA bdiet tinvestiga l-kaz. Jidher li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li taħta jaqgħu l-impjanti ta' tisfija tad-drenaġġ ma kienetx qed tinforma lill-MEPA dwar il-materjal tossiku li qed jinħareġ mill-impjant f'Ta Barkat. Wara li l-istorja ħarġet fil-pubbliku, jidher ukoll li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun qed timplementa modifiki fuq l-apparat installat biex jitjieb il-proċess ta' trattament. Ġimgħa qabel ma xandru l-filmati, One News bat mistoqsijiet lill-Ministru George Pulicino. Saqsejna dwar kif suppost jinġarr dried sludge mill-impjant tat-tisfija tad-drenaġġ u jekk fil-Matab teżistix landfill apposta li tista' tilqa' fiha dan il-materjal. Iżda sal-lum dawn il-mistoqsijiet baqgħu mhux imwieġba.